Fil-messaġġ tagħha l-miliet il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono għaddit messaġġ b'saħħtu ħafna fejn jitlu l-bżulija tal-ħaddiem u t-temi soċjali. Ibdiet id-diskors tagħha billi tat elenku tal-kisbiet ekonomiċi li esperjenza pajjiżna matul din is-sena grazzi għall-impenn sod, id-dedikazzjoni u l-bżulija ta' dawk kollha li qegħdin fid-dinja tax-xogħol. Il-President spjegat kif dawk li jgħinu biex tikber l-ekonomija Maltija jimxu fuq tliet pilastri: id-disciplina, is-solidarjetà u r-rispett lejn xulxin. Hawn fakret kif il-festa tal-miliet ma tfissirx l-istess għal kulħadd, hekk kif hawn uħud li f'dan iż-żmien jesperjenzaw sens ta' solitudni jew tbatija minħabba xi telfa ta' qraba tant eżis għalihom. Spiteri de Bono tennit kif hawn għandu jidħol l-element tal-empatija li nifhmu lil dawk fil-bżonn u s-sitwazzjoni li jinsabu fiha. Intant il-President semmit ukoll kif din is-sena Malta kienet ċentru tal-ħidma Ewropea permezz tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Hawnhekk pajjiżna tkellem fuq qatt ta' temi soċjali jolqtuna ta' kuljum. F'din l-aħħar sena, Malta kienet fiċ-ċentru tal-ħidma multilaterali permezz tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa, fejn Malta ippromoviet l-importanza tal-inklużjoni, tad-demokrazija u tal-parteċipazzjoni attiva taż-żgħażagħ. Il-President komplet tispjega kif matul din is-sena Malta komplet isservi ta' spalla għal dawk li għaddejn minn xi gwerra, faqar jew firda, u li dan l-irwol irridu nibqgħu nħadnuh għas-snin li ġejjin biex il-valuri umani jibqgħu l-ewwel u qabel kollox. Rridu nkomplu naraw li Malta tibqa' gżira ta' sliem u solidarjetà għal niesna u għal dawk li jgħixu magħna u fostna. Filwaqt illi fuq livell internazzjonali inkomplu nsostnu dik il-parti tal-viżjoni tagħna lkoll ta' Malta li attivament taħdem għal paċi, is-sigurtà u progress soċjali fost in-nazzjonijiet kollha. Finalment il-President saħqet li għandna nrawmu tfal tal-lum biex huma jkunu jistgħu jmexxu il-futur sabiħ ta' pajjiżna u jixprunaw l-identità unika tagħna. Apparti l-awguri tagħha l-miliet u s-sena l-ġdida, il-President Spiteri de Bono temmet tgħid li l-ispirtu u x-xewqat sbieħ m'għandhomx ikunu biss għażmien tal-festi, iżda għandhom imexxuna tul is-sena kollha biex ikunu nistgħu nelbu l-ostakli li nsibu fi triqietna. Inħeġġeġ biex l-ispirtu ta' tama u kuraġġ, tax-xewqat sbieħ, tal-altruiżmu u tas-solidarjetà jestendi lilin mill-festi tal-miliet u jmexxina tul is-sena kollha. Il-miliet jistidinna nfakru li l-ġid komuni dejjem għandu jkun fuq kollox u li meta naħdmu flimkien l-ostakoli u l-isfidi insibu t-toroq biex nirbħulhom.